Mela, ġejk, jek niddeċidi ħamel il-panelli, nsaqbadu nitfaħħom kif jidir li jien jew intom bħala suppliers tgħinu l-dak likom. Ma tistax taqbadu titfaħħom kif ġiġi. Infatti, primarjament, titikkonsidri jekk hux ħajkun hemm del fuqhom dawn il-pannelli għax ma jaħdmux sal-kapaċità kollha tagħhom jekk ikun hemm ħafna del fuqhom u apparti minn hekk l-installer għandu obbligu biex jimminimizza l-impatt viżwali li jkun hemm fuq id-dar u anke ma' surroundings tagħha. Jiġifieri intom bħala suppliers morna til-klient mhux hekk u tissuġġerulu kemm għandu bżonn pannelli. Bab min jiddeċiedi s-supplier jew il-klient kemm jagħmel. Is-supplier dejjem jagħmel rakkomandazzjoni tiegħu rigward kemm għandu jkun hemm pannelli f'ċertu spazju. Però fl-aħħar mill-aħħar dejjem ikun il-klient li joħol l-aħħar deċiżjoni. So, hija kwestjoni ġifieri mbagħad taffordi tagħmel u le mhux hekk. Mela, jekk taħdejja ddeċida li jagħmel pannelli wkoll, u għal xi raġuni qed jitfa' l-iddelli li hemm xi ħaġa nista' nagħmel jew għandu dritt daqs li jagħmel pannelli. Kulħadd għandu dritt biex jagħmilhom jekk ikollu bejt tiegħu jekk ikun sit ta' bejt. Li tista' tagħmel inti jekk qed taħseb biex tagħmel installazzjoni, tara li jiġi kkonsidrat kollox ukoll possibilità u eventwalità. Pereżempju, jekk tara li ħadd titla' blokka appartamenti faċċata tiegħek u ħadd tagħmellek kompromess fuq il-pannelli li qed tkun se tinstalla, tipprova tara kemm jista' jkun kollox minn qabel u tikkonsidra kollox minn qabel. Issa naf li forsi hija mistoqsija banali ma aħjar nistaqsielek għax aħna nagħmlu mistoqsija fi semis banali tajjeb. Bħala tipi ta' pannelli, tip wieħed bissem jew hemm tipi differenti? Għaw tliet tipi prinċipali fis-suq, dawn jista' jkun monokristallin, il-polikristallin u thin film. Il-klient li għandu jfittex, l-iktar tip li għandu jfittex huwa l-monokristallin. U għaliex dal-monokristallin jaqbillek l-iktar? Dan it-tip il-monokristallin huma l-aktar effiċjenti, vuol diri biex mir-raġġi tax-xemx li jassorbu huma jiġġeneraw l-aktar elettriku komparati ma' t-tip l-oħra li hu fis-suq. U bħala prezz daw il-monokristallin huma aħjar jew? Il-monokristallin huma l-aktar ogħla li hu fis-suq, però l-klijent dejjem jaqbidlu jagħmellilhom għaliex għax mir-raġġi tax-xemx li jassorbu huma l-iktar effiċjenti biex jikkonvertu d-dawl tax-xemx għal enerġija.